F'konferenza li matula tnieda l-proċess tal-implementazzjoni tal-Viżjoni Malta 2050, il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri enfasizza l-importanza li l-pajjiż jippjana b'viżjoni fit-tul sabiex ikun jista' jwieġeb b'mod effettiv għall-isfidi soċjali, ekonomiċi u ambjentali. Qal li l-ivvjaġġar bil-baħar jeħtieġ jingħata priorità bil-portijiet b'mod partikolari l-port tal-Imġar ikun attrezzat biex jilqa' aktar influss. Sostna li l-Viżjoni Malta 2050 tirrifletti l-identità u l-irwol globali ta' Malta għaliex tħares lejn pajjiż li jaqqat il-wirt mal-innovazzjoni, it-tradizzjoni ma' trasformazzjoni u li jattira investituri, studenti u turisti ta' kwalità fil-waqt li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti għall-Viżjoni Malta 2050 fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Ronald Mizzi rrimarka li dan huwa l-ewwel avveniment bħala parti mill-proċess tal-implementazzjoni tal-Viżjoni. Sħaqna li dan l-eżerċizzju għandu jservi kemm ta' ippjanar fit-tul u wkoll mezz importanti ħafna ta' kif iservi ta' unifying framework biex ngħidlek u li jaqgħad flimkien ix-xogħol kollu settorjali li jkun għaddej fih dan il-Ministeri tagħna. Intant infettet għall-ewwel darba il-bypass George Pisani b'tul ta' 9 kilometru li bdiet tilqa' traffiku lejn Marsalforn mingħajr ħtieġa li wieħed jgħaddi miċ-ċentru tar-Rabat. Ħabbar dan il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri biex xogħol isir bħala parti minn proġett estensiv ta' rikostruzzjoni ta' triq Marsalforn. U spjega li x-xogħol kien jinkludi l-formazzjoni ta' triq għall-ewwel darba kif kienet skedata, kostruzzjoni mill-qiegħ tal-istess triq inkluż servizzi kollha ġodda tad-dawl, ilma u drenaġġ u storm water culvert kompletament ġdid. Barra minn hekk sar ukoll pont li għaddi minn fuq iwiet magħruf bħala ta' Karawendi filwaqt li barriera li nstabet waqt ix-xogħlijiet ġiet preservata u nbidlet f'ġibjun għal ġbir tal-ilma tax-xita. Temm jgħid li permezz tal-ftuħ parzjali tal-bypass George Pisani, preżentament it-traffiku lejn Marsalforn sejr jiġi assorbit minna filwaqt li hekk kif tinfetaħ imbagħad it-triq ta' Marsalforn dan il-bypass jibda jieħu traffiku kollu li għaddi miċ-ċentru.